Bil-Power Station l-antika ta' Dellimara, 20 sena ilu il-Power Station tal-Marsa suppost li kellha tagħlaq. Iżda dan ma ġarax u sissa ħallasna somma ta' 177,000 euro u penali ta' 428 euro kuljum għal kull impjant li hemm fil-Power Station tal-Marsa u li qabeż l-20,000 siegħa użu stabbiliti mill-Kummissjoni Ewropea. Minħabba nuqqasijiet fl-operat għal xhur sħaħ, 3 mis-6 boilers li hemm fil-Power Station tal-Marsa tħadmu mingħajr il-precipitators li huma filters apposta biex inaqsu t-trabijiet li joħorġu fl-arja. Il-Power Station tal-Marsa ġiet identifikata wkoll bħala s-sors ta' trab iswed għalkemm l-Ena Malta baqgħet tiċħad. Tul l-istorja ta' din il-Power Station għadd boilers waqfu jaħdmu minħabba ħsara teknika, b'konsegwenza li partijiet mill-Gżejjer Maltin tħallew bla dawl għal ħin twil. Dan kollu jkompli jikkonferma l-bżonn li l-Power Station tal-Marsa tagħlaq f'qasir żmien. Skont il-Prim Ministru Lawrence Gonzi l-għaluq tal-Power Station waqa' lura b'sena u mhux b'20 sena. Lawrence Gonzi mhux qed jikkommetti ruħu li jagħlaq il-Power Station tal-Marsa. Dalwaqt nispera inkunu f'pożizzjoni li nistgħu nibdew nitfu l-Marsa, sal-Marsa jmisna tfejnija mhux is-sata, jmisna tfejnija sena ilu difatti l-Unjoni Ewropea qiegħda għassa tagħna u qed tgħidilna isma' hija intom suppost fejtuha sena ilu. Al kontrarju, l-Partit Laburista qed iwiegħed li jagħlaq il-Power Station tal-Marsa u b'mod antiċipat jagħlaq ukoll il-Power Station l-antika ta' Dellimara.